ċertament dil-inizjattiva hija inizjattiva li tgħin ħafna, jiena aktar minn sfida nara kważi opportunità, anzi ċertament hija opportunità għaliex taqgħet it-tfal tal-lum ovvjament ma' ġenerazzjoni ħafna ikbar minnhom. Ġenerazzjoni li għexu ħafna differenti minn kif qed jgħixu t-tfal tal-lum. U bħalma dejjem ngħid, l-ikel jaqgħad kulħadd, jaqgħad kull ġens, jaqgħad kull età. U diħa tkun opportunità interessanti ħafna uħan u pjaċir ħafna kun parti minna bħal sħabi l-oħrajn li huma fl-industrija u li għandhom esperjenzi f'da settur tal-ikel li naraw kif ġenerazzjoni tanza zuha ħadd ingħaqad ma' ġenerazzjoni tan differenti u fl-imkien naraw x'ħaj joħroġ.